Għaddi! Hello, profs. Għaluli biex nistaqsik, jekk għadekx bil-ħsib li takkumpanjana għat-te fil-kantin? U da żgur li jien bil-ħsib li niġi nakkumpanjakom għat-te fil-kantin. U kombinazzjoni li huma għandi xi ħaġa importanti x'ngħidilkom. Għadni mrija s-sissa. Jiena barri naqbad unċartu fit-tnejn. Biss dan l-ewwel wirtni ta' bdejt tajja tal-indimunjati. Mela t-tortija għalhekk waqgħad għall-ġir mis-saqaf. Biex no, Bill. U ħallini, għax ħlob li kont qed inkanta l-kredu mill-oprotello. Jina seb la devozjoni kantajtu, għaxin bil-biza bdejt inkanta la tal-indiema. U għax tajt, għandek weċ ta' wieħed ikkonverti id-dalodu. U inti, laqas qatt smajt bil-kredu ta' hotellu? Le, qatt ma smajt. Ikolli ngħid insertajt niflektar xena ta' illa. Isma' ħejja kien tikkantant tal-opri għajli ta'. Huwa qotem. Se jinżel ukoll issa dan qatt ma kantaw. U l-istorja ta' hotellu minn fuq xi stazzjon tar-radju jafa. Veru minn fuq ir-radju smajta. Le minn fuq il-bejt. Ħlomt. Li jekk kif spiċċajt inkanta l-kredu, ġrejt ġiri għal fuq is-sodda fejn kienet mixħuta kika. Bist fuqha, bata minn onqa u bdejt nafas kemm niflaħ biex forsi neħles minnha. U l-istorja tal-maktur tafa ta' meta hotellu joqtol il-Desmodena ta' Giuseppe Fabri. Ta' Giuseppe Verdi. Mhux hekk għad? Verdi! Dik għandna fl-istorja jingħax konna minni għad teatrin. U kont għamilt il-parti prinċipali. Jiġifieri inti artist ukoll, Renz, proset għalik. Ara meta qum minn hawnhekk fakkarni taħni ġi noħodlok bidejk. Insomma, xej speċjali ta'. Insomma, da qed jarmil lil innifsu wisq. U jien u int bil mill-ewwel immarkajni li hux xi bniedem mimli bl-arti minn rasu sa saqar. Mela għandu erba' biċċiet pinġija hemmhekk imprezzabbli. U anke kif jimxi u kif iħares minn taħt induna li hu bniedem tal-arti. Ġovan, inti nista' l-arti bħali xxomm u mdaqskemm ix-xomm basla tinqela. Allora fejn għamiltuha din l-istorja ta' hotellu? Ara, mhix fil-faċili ta' korrettiva ta' kordin? X'inhu? Trid tgħid li inti kont il-ħabs? Mela ngħidlek li kont Castel Gandolfu? U patrim li bes l-estas sodda. Renzo Briganti kien il-ħabs. Bellaħt niktar milli kieku għettinna li ġejt mill-ispazju. U kemm pinġejtu raġel tal-affarijiet tiegħu, kont naħle friends li inti ġejt minbawt mis-sema. Insomma hemm daqsxejn differenza bejn iż-żewġ postijiet. Hemm medda ta' kilometri mhux ħażin. U ħa ngħidlek bi. Rajtek, diġa nafse tgħidli. Li bil-miġġa tiegħek hawnhekk San Valentino jiena ġejt iddestinat nilha bħajti. Minn filgħodu sa filgħaxija u minn filgħaxija sa filgħodu. U mhux hekk bista. Fil-15 li ilu għaw, dak ħarruħ, ara wiċċu, isol qamar sar. U widnek par kometi. Blinkwiet, ara ħan irmija Krenz. Kont li ħafna żmien nistenna xi ħadd biex jiġi hawnhekk. Kont is nirruħ mitlufa, solitudni u nuqqas tal-kuntatt ma' nies kien bħal donnu sfaxxal il-marda. Insomma, rrid ngħid il-pjan li kelli. U l-bambin batlek baħbuħ bħal Renzo, ex. Imħarbat nibdu l-fħawadi biex jini fit-tisħiħ ta' proġett. U batulek biex twensu l-xurxin, nej, li tbatu mill-istess mikrobu. U jen sanob zoqa. Ara ma tġibix fuċċi. Fajjar. Li kieku ma kienx hawnin f'dan il-wort. Kieku illi li retornajt fejn kont stazzjonat kordin. Isma kemm sarħin, ħanħallikom l-aħwa, għax suppost li tinnawlilhom it-tieq. Mur, mur. Affef. Tilab karti int? Għalix. Mela jena għamlu rami. U jja mux xorta. Illum ħassejt li għandi niġi u nieħu il-kafe magħkom. Emmilli profs, meta tkun hawnhekk fil-preżenza tiegħek il-kafe jeżel nagħti. U fl-istess ħin, inkellimkom dwar ix-xewqa tad-direttur ġenerali illi l-ġagaga tagħna ikollha dehra ġdida u moderna. Oh, interessanti din. Qed nitkellem l-aktar dwar il-ġagaga tal-istaff mediku, ġifieri l-ġagaga tiegħi tad-Dr. Leone Trapani u tiegħek Dr. Riffat. U aħna? Inti stenna, kompli u kompli bro. Mela qed nifhimha li fl-aħħar se titneħħa l-impressjoni li aħna qisna tliet bejja tal-ġelati jew tal-ġeli. Ċensi, kienx bok toqgħod tibbottija meta nkun aljenat? Jien kont qiegħed ngħid illi mid-dehra aħna sa nibqgħu bl-istess xarbatella u xi. Untant tal-infermiera. Dan ukollu, il-ġagaga tagħna mis sa jkollha dik id-dehra ta' waħda iktar. Aktar sexy? Diki. Kulħadd moħħu kif ser jidher u ħadd mhu qed isaqsi dwar it-tifsira ta' din il-bidla. L-ewwel qed tajjeb tkunu tafu illi l-ġagaga l-ġdida ser ikollha bordura ħadra mal-għonq u mal-bwiet. Il-kafe hawn, sinjuri. Eżatt fl-ispjegazzjoni dħalt, li ġofa. Jien ġejt biex nitħaq. Imma se jgħir żball. Ma ġara xejn. Nitħaq minn hawn ftit ieħor. Konna qedna kont qed tgħidilna profs. Kont qed ngħidilkom fuq id-dehra tal-ġagaga l-ġdida. Mela, semmejtilkom li l-ġagaga l-ġdida se jkun fiha bordura ħadra mal-għon u mal-bwiet. Hija x-xewqa tad-direttur li aħna ngħaddu messaġġ bil-kuluri għalhekk bordura ħadra.
L-aħdar xie fisser? Fisser tama jew speranza. U aħna għalhekk qegħdin hawn biex ngħaddu tama u l-speranza l dawk il-klijenti li jiġu hawn f'dan l-isptar biex ifiqu u jiksbu saħħithom lura. X'taħsbu? Mhux idea ħażina din tal-kulurewx. Imma issa nixtieq nisma' xi suġġerimenti minn għandkom. Tibqgħux lura, jekk taħsbu li għandu jkun inkluż xi kuluri uħor fil-ġenaga, tkellem. Nista' ngħid xi ħaġa. Anzi, tkellem nies bassal. Ara jiena nixtieq nissuġġerixxi li minn barra l-kulur aħdar indaħlu wkoll il-kulur aħmar biex nuru li ġo dal-isptar kull ma jsir minn naħa tagħna jsir bl-akbar imħabba. Proset nerz, bl-imħabba. Użgur, u jekk ma nagħmlux dak li qed nagħmlu minn ħajr imħabba? Ħadd minnha ma jsaddata u ġew. Ta' baċ ma ddaħlux il-kulur roża wkoll. Stennew, stennew. Naħseb li għal darba Ġovan qed jitkellem bis-sens. Tinsewx li aħna rridu ngħaddu messaġġ bil-kuluri. Smajtu għad faqqa. Għajdilhom prof, skellimhom. Nibdew minn hawn. Il-kulur roża, xi fisser? Ħbiberija. U fi xoltana il-ħbiberija rridu ngħixuha kuljum u kollum kienu xejku. Skużawni. Hello? Iva, jien sur direttur. Iva, Iva, kombinazzjoni qed nitkellem mal-istaff fuq il-ġagaga l-ġdida. Eħe, u ħarġu b'xi suġġerimentu ġodda wkoll. Ma tistax? Aha. Aha, aha. Issa nipprova nara x'nagħmel. Iva. Aha, mbagħad la jkun lest nibatulek kont tista' taraħ bil-kumdità. Għalissa kollox sew. Saħħa, saħħa. Id-direttur Gilbert Zammit kien. Staqsini fuq il-ġagaga l-ġdida, għetlu li qegħdin nitkellmu fuqha kombinazzjoni. U talabni wkoll biex la tkun lesta norganizzaw bħal wirja bil-ġagaga l-ġdida. Nixduha video, imbagħad nibatulu ħalli jkun jistaraħ bil-kumdità. Għalissa daqshekk. Ħafna drabi tħossa jibsa tikkontrolla Renz. U inti hawnhekk min tiddu telflek l-erre lilek. Mhux nerz vassallo żgur. Għax dikka kik onk tkun bil-biqa mbo jent kif tħares leha, jgħidu lek id-dwieq kollu daqs li taqbad bniedem. Jittieħdaq ta' pont tonxru mal-art. Qed nieħu gost li temmejt is-sentenza b'sentiment reliġjuż. Eh, ma fimtekx. Inti mhux anġlu għadek kemm semmejt? Jekk hawn xi arkanġlu ma nafx bih jien. Arkanġelissimu kien qabel ma nbidel f'xitan b'dembu itwal mis-sodda tiegħi u tiegħek flimkien. Ma nafx jekk indunajt imma ta' xitan mhux ħadd ħlif kika. La rosa tiegħek? Le, la rosa tal-mosta. Insomma, jint lajt fil-sodda. Kultant iskantani, jintin, għandek tfajla bħal dik, tħobbok daqs dawla jenna jaġi tridi. Iġiblek il-majs fen? Imma jħassru jina ma nħobbiex dak il-buzil l-esrenz. Imminni taċi kultant kolli għabtit naqta rasju, nibdatti għabissek kem niflaħ. Uweja, kamon. Uħallik minn kamon, għaxek naħsen nibda nikbi għabda professor musa jwaqqafni, jħassru provajtu taċi kem il-wedamilt. Għalfej. Biex forsi nġibet naqra leja, imma l-xej, anzi, kull meta tiġi tarani taqba nideja reja. Għaflek tiskantani. Ħassra, Renzo, kif se neħles minna? Jiena ma rridx naf bis-serjetà. Ma rridx. U dik, alla voglia għandi dil-Marda, ma se tgħaddili b'xej, għad ma se tgħaddili, dik xorta ħad tiżewġni. Għax għandek tajt Marika għida xej fuq tagħha. U jiena min jitmali li rrid. Uff. Insomma, li kont minnek. Niftaħ qalbi magħha. Eh, għax nibżel jekk niftaħ qalbi jien, jiet tiftaħ li rasi. Madonna, ma tistax tiqba' sejrek u ħadd tiqba' tittama'? Ara, jiena deċiż li fuq dik is-sodda beħsib ninqad tal-qpija ta' ħajti. Opinjoni waħda jien int li min hawn ġew imkef ningala se jħorġuna. Għu għost jek tispiegali aħjar profs. Ma tanċem wis ix nispiegalek, Dr. Trapani. Ara, la jaslu il-ġagagi, nishtiq li ninġabru il-kol fil-kantin, u namlu esibizjoni ċkejkna, u nixbdu video, biex imbat il-video, u nkun nista nibatu l-sur Gilbert, kif xtaqo. Eħe, dak fimtu ta' ċertu punt, li xtaqtik tispiegali ju, jien, fejn jitħol? Inti l-aktar wieħed li titħol fija din il-ħaġa? Iva! Inti u sintendi ċensu.
Għax minnek u minn ċensu jiddependi kemm il-video ikun preżentabbli jew le? Iżatt qed se jkun hemm. X'inhu? Lele għatlek dejjem in-konnessjoni mal-ġagaga u xi. Oh, mela, ara, hemm xi mija jsol uffiċċju ħan ispjegalek aħjar. Imxi, imxi. Waħda naqbad u l-oħra nitlaq demek kont jinrent. Mbagħad fettilint qajt ma dix xitan, ħrixt magħha. U ma kienx ġdejt. Daqshekku. Igra fatt miegħi saqar nita. Somma, Marika fiha li tħares leha wkoll hux. Imma ja ħasra lili ma toġobniex dik ma toġġ għalija xejn iżjed u xejn inqas rent. Jien ma dik ix-xi fajk ta' nesim leb nagħmel skappatura. Ma voglja jfisser li kolli nitlaq minn hawn. Brasi f'ħoġora. Bonġu! Bonġu, ners vassallo! Bonġu jfisser bidu ta' jum tajjeb. U għalikom ma tantx idel ju tajjeb, għax għadkom tixxaxħu int l-ewwel wieħed tixxaxħa u inti fuq dak is-siġġu. U għax jiena u sieħbi Renzo konna niftħu qalbna ma' xulxin ners. Aħjar tmorru tiftħu l-bib tal-kama tal-banju u tmorru tieħdu doċċa għax għandu jiġi jagħmilkom vista ġenerali l-professur Bonello u se jaħdulkom id-demm ukoll. Se jagħmel jedinna d-demm, daħalef li jiżvinana. Daqas li kienx vampir. Kieku bid-demm kollu li ħadinna kien jiftaħ ħanut tal-mazzi. Naqtaw il-paroli vojt. U klim bla sugu. Bla sugu jiġifieri. Bla sugu jfisser inqalgħu minn hemm għax għandu jiġi l-professur dawlat mhux sajdu. Ħaffu kemm jista' jkun malajr, iġru! X'infi, infi, xi għaddili għaddili, ħasra nġru mis-sema nistħajjilha. Hemm x'tagħmel? Ikonna mmorru għax xitla dak il-wix ta' xitan, ejja ħa mmorru. Uff, imma li tittoqgħod ta' ħasel kif rawis ta' nobdu jkonnawx. Ikonna nobdu jekk titniqpawgħu. Ma skużi, dilla mara miex għalija ġiet, dinta Mrs. Bonello. Naf, Mrs. Bonello għaltilna. Ma mhux suppost niffirmalkom, jien tiffirmalkom ilha? Ma Mrs. Bonello mhux hawn għaltilna li ma tkunx hawn. Tiffirmanni l-sinjur. U lilna manel, iridu nruħu. Aħna li wassalna xogħol hawnhekk. Oħra ta' Mrs. Bonello di. X'inhu skużi? U xejn, qed ingerger waħdi. Grazzi, sinjur. Itlem fuq, ġib daw, għamel daw, nadda fem, pazjenti, kantin, isma jim paredejn bissan di ta' għajdilu. Ġabna nna xie għagan gerger. Isma xie għajdilu. Mirta xew, min għatlek għamil darba, daman xni nibqaw fil-flexibiliti ta' xol, kull ħattiret jgħamil li kun hemm bżonn. Nsara jena, per eżempju, kelli nirranġa zgambella f'titilu u żewġ roti ta' sodda. Xi ta'. Ħalbuni ħaqli ħalbuni. Kif ukont baqra lanqas bżieża l-mafadalli. Dammu xejn, il-kbira du ġej kemm sa jinżdied ix-xogħol. Mela mhux bħal paga. Dik dejjem kulħadd iġebbet u jara kif se jfettaħ fiha. Jaqgħu x'ġara. Għadu kif għajtilna kellna laqgħa direttu. U qalna se jiftħu l-wol tan-nisa tqal. Nispera li mhux se nispiċċa nqandilhom jiena wkoll. Kull ħraq titmin jarfa lile, sa xerraqni, nix titlaq lile, mara. Isma, u int, bħala direttur ħaddim, missek tajdilom iġibu fattiga jibaraw, issan billi għanna fattiga mara, jek nisa pazjenti mannix. U għapropju għalek xa jiftu dan il-wort għannisa, għax ilu ma jkun għaw pazjenta mara. U l-Tereza l-fattiga, issa dikax ma jamlu iġ raġi. Għalix il-professur, għadu ma bidix jamel l-operazzjoni, jitlil n-nisa jibdilu f-irġiel għalek. Isma ċen, sina mandiċ muħċaj, tafx. Għallik miċċaj, jarrit najlek xaħġu ħra, ta? Fajja. Id-deċidew u koll fil-laqa, il-sa jibdilu l-uniformijiet anke tal-fattiki. Ejba, naturalment, dejjem wara tat-tobba, tan-nurses u tal-infermiera, U għallu li anka xie wirja se jgħamlu, għallu ġej xie wieħed jiġbed il-videos. Ejba, ma għallu jgħax min? Le. Jien.
Nżattat tu għor, għanibda nġbet. Mela se toħadix bi kbira bdew jgħidu lek li zzattajt. Jgħidu li jridu, isma, tax festa se jkollna da, ejwa festa tajba da, għax minn barra li se qogħdu jġibdu l-video, il-professur Derru li għandna nitfgħu mużika adattata. Ejwa, se jkun veru festin ħelu wkoll. Imma l-item prinċipali taf xi jrid ikun il-wirja tal-uniformijiet il-ġodda għax hemmhekk se nintroduċuhom l-ewwel darba, isma qiegħed tħares lejha qgħu tgħidha. Li tagħmel il-mara tiegħek fuq, ċens. Ejwa trejda jew ma tridix. Mhux jaħdem mhux qegħdin issa. Kompli aha. Bambim mara dek. Kompli, kol. Aħna x-xogħol biss'. Ma deħta fil-ta, fulga daw zekkina, kol. Dam fej fulga daw zekkina. Kol, kol. Kol, la, la, Dottor Briffa! Għagħin, għagħin. Il-ħaktek, xtaqt inkelmek fuq dawn il-karti. Dax karti huma? Kellimtek fuqhom dal-għodu. Dal-għodu? Skont dawn il-karti għandha tidħol l-ewwel mara pregnant il-ġimgħa d-dieħla. Nancy Delsin 35 sena l-ewwel tqara. Nerġgħu kwaċenzja bija tgħidhom ftit filek u l-ewwel darba li tara l-uffiċċju fakkani fiha biex l-informazzjoni indaħħalha fil-kompjuter li m'hemmux kombinazzjoni nagħha jena rasi u ninsa. Mus-santa Santina! Iċċara! Xitnajlek, xitnajlek! Da skuru, skuru, rittin kelma fuq dak il-klient Renzo Renzo! Brigen! Laku, kollu kemmu! Għandek punta fil-li, mir-rizultat, il-rizultanna, illi, il-rizultanna, illi, nasab illi komplikajt il-ek xiftit, u xam minni, minni l-fassollu, ma tal-moħ ma kunx ikkonċentrat, ma jistax ikun dak jispijak dak li jishti, għatte bimni xitnajlek! Indunajtin! Iviva, mela, kuntet najlek, illi, il-rizultanna, illi, Renzo Brigenti? Brigenti, da skur, irri tip għawnek taħt l-osservazzjoni, pal klient li uħor, sur... Kalafato. Sur Kalafato. Kalafato, Bili Kalafato. Bili Kalafato, doku kollu kemmu jider li dak il-bidem, si uħdinna ħafna mill-enerġija tagħna. Ma, insomma, tek... Stenna, stenna, ftit, jina propja minn, mux għaw it-nenzel da. Mela fej? Fej, fej it-nenzel eżatti. Għara kif nsejt, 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 fejn, nsejt, Professor Paul Bonello, l-Sptar San Valentino. Ah, Miss Carbone, kif int? Iva, l-estil ġagagi. Tajjeb, tajjeb, ibatom l-lum. Sewa, l-lum ikunu għandi, u xek mela. Nirrangrazzjak ħafna, Miss Carbone. Saħħa. Għaddi! Jena, sur professur, isma l-video kamra ġibta wkoll, ta? Mawx għalik ċez. Ejs li joħroġ tajjeb il-video u rridu naqtgħu figura tajba mad-direttur. Inti jimdur tixbed dik il-kamera? Xi griżma, xi praċċett, xi partiment tat-tfal. Dejjem ħriġ ta' raġel, jiena dejjem ipprovajt nipprova dak kollu li nista' nipprova. Ta' pera se xejn, għax ta' raġel se noħorġu ktaf. Mawx għalik ċez għalhekk nafda dejjem fik jiena. Iva, poġġi bil-għeda. Grazzi żur professur. Isma dinha kien ġabili ħija mill-Amerika u taf kemm tajba hu. Għanda zoom ta' titħol moħroġ bil-zoom. Għanda rikordja ximkien għaw għallu li għadija. Iva, għara, kombinazzjoni kon qed nisma' il-biċċa mużika li xtieq nużaw bħala background music. Sawa, għażil dan il-valz, għara xedillek minnu. Ħana. Ekku, nasab li tajjeb ta', adattata l-okkazjoni. Ħanajlek, marriċi li l-video jieħu aktar minn 3 minuti, ta'? 3 minuti, jien għandi 3 sigħat jekk trid. U xi 3 sigħat, 3 sigħat, 3 minuti u daqshekk. L-importanti naqtgħu figura tajba mad-direttur. Mela, hawnhekk ara għandek kollox miktub, għajt lill-oħrajn kif temna, niltaqgħu fil-kantin u nagħmlu l-wirja minn. Ħalli f'idejja, issa nħoħsieb jiena, mela ħammur nipprepara sur professur. Irranġa f'idejk. Ħalli f'idejja. Kemm li
niġri warajk? Aj, ma xie pjaċi, zgur se t-dajt jani, forse nemdo xie bas fl-imkien. Taf meta ġovan, meta t-deċidi, il-lizom ħal ek maluq, ħagġa li qat musajri nesċi lek tamel, int kam id-dun ferfer? Kam minti nkejju zaħent, imqan neħdu flix kullu minata ximkien. No way. Isma' hejda kif kulħadd qed jinsa li minn barra jien jeżistu nisa oħra din is-sezzjoni tan-nisa. Ma mhux bħalek. Nista' nkompli? Fajja. Ġovan, ġejt biex ngħidlek biex il-lejla tidħol inċolta billej minn flok ċensu għax ma jistax. Isma' kemm sendu mosajrin bihom dawn il-kummedi hawn ġew. Sakemm biddu misseħ id-direttiva tal-Union. Isma' ġovan. Inti tieħu gost kieku tkun taf li l-lejla jiena xogħol ukoll. Bxi ħinijiet, u xi ċajta ma ngħidux bejn ċikkulatina u oħra jekk tagħmel ħsieb tixtri. Aħ, x'fejk! Dak xogħla. Tgerfex lin-nies. Ara jiena ma naqbilx miegħek tagħmel għadha nagħmilli qbad bniedem tajtu daqtej tapon. Farra ktar matura ta' ħanut brazu kalli neħessi ċur ħabs. Vero, seta ora uftit apprezzament ukoll. Eh, ma fimtijek. O, etlek għax konta dekkem ħireċ minn sena u nofs. Mela, mela, ekku, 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 rispetta xej għadni ħireċ minn jem. Laqqas iqisu li bnidem ta' bizlu fos jibdaw jiklu ħideħu. Darboħra ta' ċebalwi. Ara, Renzo, i għafax ma niflaħx nisma' ktar. Taxki. U s-soltu neħu għost nisimak t-rakonta fuq il-pras parti għak imma l-lume minni mandiċ moħdu għot nisimak fuq kem il-daqqa xejjirt. Dawk l-injections li tawni għabdu neħasħasin ma jrit jaddili bxej. Uaj, ma, daqs kem nikżu li l-ek uħadu l-għdim, li l-istess għamlu li mux għetna ġibom. Uaj, ua man tektar ta' stoffa minni Renz. Da' xieġrħalu, da' xkien ijad bikwietu fil-sodda. Da' ma jiswix, da' xħadu l-uftit ta' dem, u nikżu blabret jamel għagġib. Allora mux sejjikol. Mandi xabtit, nħosni bla saħħa. Affariet tiegħek bisħa ngħidlek qed tagħmel ħażin ħafna. U li ngħid lin-nerż vassallok kif ikkalmajt u dħalt f'qo xortok, tax kemm se tifraħ. U ibqa' ċert li jibda jkollok tingiżiet ferm aktar spiss mis-soltu, isma' minni u inżel. Kollox sew. Aw ħarani niżel. U bħal donnu qed infetaħ li l-abtit ukoll. Nessejt niex kont se saqsi Giovanni. Għajdli Renz. Isma'. Inti kellek tgħidli. Sejt sirada fil-kantin. Isma' lilkom bista x'ħanajt. Ħanajdilkom għadha x'ħajsir fil-kantin. Skont dak li hemm miktub fuq il-karta li jurieni ċensu. Iva, dan kollu għal xejn qed toqgħodu staqsuni issa, jiena bħalkom il-ġagaga li ġdida għadni ma rajtiex u bħalkom qed nistenna sorpriża sabiħa. Imma jiena naħseb profs, il-idea tad-direttur kienet brillanti. U jiena naqbel perfettament ma' Dr. Biffa. Allora malli nisma l-mużika nibda niġbed jien. Tiġbed. Tiġbed bil-video għax ikollha tidħol taċ-ċensura wkoll. Kollha sew Giovanni. Ara, ebda bil-mużika. U issa sinjuri wasal il-mument illi nippreżentaw il-ġagaga l-ġdida. Li bl-ilwien tagħha u f'armonija kompleta. Iva! Ċess! Enti hekk! Ha toqgħod iddawwar niżograga? Mhux tajjeb. Oh, leħx tajjeb tajjeb, oqgħod għamlek u tiċċaħlax, xew. Ħana ġej nibda mill-bidu. U issa, sinjuri, wasal il-mument biex nippreżentalkom il-ġagaga l-ġdida. Li bl-ilwien tagħha u b'armonija kompleta se jra twassal messaġġ bil-kuluri kif xtaq id-direttur. Għalikom sinjuri, Dr. Leone Trapani! Tiġbitċa aktar ċess. Doktor Trapani, dik il-ġagaga marriċ nara aktar ġodal l-isptar jgħid xejt id-direttur. ċess, qedlek tiġbitċa aktar? Waqqaf, waqqaf! Okay, ħanedħol jien mill-ewwel. Tal-infermiera,
Jifiri... Sorry, l-uniform jiet mux il-ġagagija. Għat lejri ċella li kelli jem, kordi. Isma, sar il-ħin u għahjar nitlaq lemmax. Sorry, ma kienieċ tajba di. U biddem kollu li ħadin na kien jiftaħanu tal-mazzit. Kattax ħadzban. Tħalb.